Il-Malta Trust Foundation Food Aid Project ħabbar li minħabba l-pandemija tal-COVID-19 il-faqar qed jolli rasu tant li l-fondazzjoni kellha xejn anqas minn 2000 talba ta' emerġenza. Dan kollu f'perjodu ta' 3 ġimgħat. Dan il-proġett li qed jitma' lil eluf ta' persuni twaqqaf hekk kif il-kriżi tal-coronavirus laqtet lil Malta. Fis-qarija ntqal li l-kriżi ekonomika qed ħarbat lil kulħadd iżda l-aktar li qed tolqot huma lil dawk vulnerabbli u l-fqar tas-soċjetà Maltija. Il-Fondazzjoni għaldaqstant qed tagħti l-appoġġ tagħha lill-NGOs li qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mad-domanda tan-nies fil-bżonn. Dan il-proġett jista' jkompli biss grazzi għall-għajnuna li qed jagħtu ħafna negozji u grazzi għall qalb tajba tagħhom li qed jagħtu diversi donazzjonijiet ta' ikel, flus u dak kollu relatat ma' għajnuna bżonn juża lil vulnerabbli.